jixtieq jaqsam dal-ferħ miegħek għax inta lina tiswa mitqlu deb. Illum kelli miegħi lil Gillian wasalna fl-aħħar fil-fatt ta' dan il-programm. Naf li kienet roller coaster ta' emozzjonijiet għalik. Għax fraħt il-lejn u fl-axħar case. Jena il-bik id-muħu għata ferħ ta' xorta ġifiri. Għax nishtiq nejdilom xaġa wahda bis. Mela le. Jena minnarkom u nafx kif nistan immaġna ħajti. So kemm jista' jkun, ippruvaw jibqaw immek. Għaxħat għandi ħafna bżonkom. Grazzi. Kemm inti ħelwa. Isma' ħna għandna lejk xi rigali żgħar għax ovvjament is-sorpriża kienet ir-rigal li kienu li xtaqgħu jtukuma. Grazzi kull min innominani din is-sorpriża lilek. Pjaċir tiegħek. Meta tara l-programm mid-dar huwa differenti immensi lejn. Meta tkun fuq dan is-sofan, tkun taf xi ġifieri. U allura il-messaġġ tiegħi li dawk it-telespettaturi li llum segwewna. Hawnhekk m'hawn xejn scripted. L-emozzjonijiet huma ta' veru. U dal-programm jiswa mitqlu deb. Grazzi. Minn qalbi, grazzi. Int tiswa mitqlu deb u taf. Thank you. Isma' x'issa qed nemozzjona ruħijien. Għalik għandna Bouquet Fjuri minn Piscopo Gardens. Thank you. Għandna wkoll il-pendent ta' mitqlu deb. U għandek ukoll prodott grazzi għal Forever Living Product, mamul bl-aloe vera. Jiġbuni ħafna l-aloe vera. U barra minn hekk għandek ukoll full body massage and full day fl-ispa fejn trid fil-premises tal-Majorka. Naf li għandek bżonnu. Grazzi, nerġa' ngħidlek minn qalbi lilek li t-tim kollu li għandek warajk. Dan huwa programm sabiħ ħafna, programm tiegħu gost tagħmlu, I'm pretty sure. Grazzi l-kull min jgħinek u b'mod partikolari lit-telespettaturi li jsegwuk u jagħmlu dan il-programm possibbli. Iva, x'mingħajrhom ma nkunu nistgħu nagħmlu xejn. Jien nirringrazzjak talli għoġbok tilqa l-istadina tagħna l-volja gdibnilek xi daqsxejn. Ftit ukoll ma ġewx il-ġenituri għax naturalment ma stajniex indaħlu lil kulħadd u tfal. Ma jafu kemm inħobbu u jafu. Imma naħseb li kienu biżżejjed ukoll l-affarijiet li qalulek. Minn hawnhekk qabel ma nsellmilkom nixtieq nirringrazzja lil Piscopo Gardens tal-Fjuri li tajna lil Gillian, lil Forever Living Product tal-prodott verament naturali magħmul bl-aloe vera, lil The Gold Market tal-pendent ta' mitqlu deb u lil Majorka mod speċjali lil Davinja li ta' kull ġimgħa toffrilna li nibatu lil xi ħadd biex imur ġurnata u jħossu daqsxejn iktar relax u daqsxejn iktar fil-ġenna. Il-grazzi tiegħi jmur lejkom it-telespettaturi. Grazzi minn qalbi talli għażiltu dan il-programm u talli għażiltu li jiena nħossni onorata li intom għażiltu li lili iddaħluni ġewwa djar tagħkom għax mhijiex xi ħaġa faċli li bniedem jaċċettak u jarak. U minn hawn minn qalbi ngħidilkom grazzi tal-li intom dejjem għalija intom tiswew mitqlu deb bħalma qalet Gillian ukoll iktar kmieni. Ir-repetizzjoni ta' dan il-programm tixxandarna lil ħadd fis-sija ta' wara nofsinhar dejjem naturalment fuq Favorite Channel. Jiena nintaqa' magħkom nhar l-erba' li ġejn f'ħallum ġimgħa fid-9 ta' filgħaxija. Grazzi ħafna.